Ajruplan tal-EasyJet li kien għadu kemm telaq minn Malta spiċċa dar lura ftit ta' minuti biss wara, konsegwenza ta' ħsara illi żviluppatlu f'waħda mill-magri. L-ajruplan Airbus A320 bit-titjira EZY-8824 telaq minn Malta fin-nofsija ta' 2 wara nofsinhar lejn l-ajruport ta' Gatwick f'Londra. Abbord l-ajruplan kien hemm madwar 150 passiġġier. Iżda wara ftit ħin illi telaq minn Malta, il-kaptan informa lit-torri tal-kontroll ta' Malta li waħda mill-magni kienet biħsara u għalhekk talab li jagħmel inżul ta' emerġenza f'Malta. Minnu fih l-awtoritajiet tal-ajruport ħadu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa u fuq ir-runway intbagħtu s-servizzi ta' emerġenza. Jirrakkonta ma' One News Joseph Shepherd, direttant tal-ajruplani illi fil-ħin tal-inżul kien qiegħed fuq in-naħa ta' ħalsafi. Rajt l-ajruplan tal-EasyJet niżel u f'daqqa waħda waqafaw fin-nofs. U tbadġew il-fire engines minn hemm malajr. U kif ġew il-fire engines imbagħad bdew iduru mal-ajruplan. U l-passiġġieri niżlu mill-ewwel? Le, baqgħu fuqu. U mbagħad damaw xi 10 minuti kwarta u mbagħad daħħal bil-one engine bil-mod għal ġewwa fejn qiegħed issa. L-ajruplan niżel fuq ir-runway 31 u mal-inżul tiegħu f'pajjiżna twaqqaf f'nofs ir-runway sakemm daru miegħu żewġ vetturi tat-tifi tan-nar u mbagħad ġie skortat lejn park numru 9. Hemmhekk saret spezzjoni u tieħdet id-deċiżjoni illi l-ajruplan jissewwa għaw Malta. Fl-istess waqt il-kumpanija EasyJet se tibgħat ajruplan ieħor Malta sabiex għal ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija ikun jista' jieħu il-150 passiġġier. Il-Corporate Affairs Manager tal-EasyJet Andrew McConnell ikkonferma dan l-inċident.